Il-familji Maltin għadhom qed jaffaċċjaw inflazzjoni u prezzijiet li huma ferm ogħla mill-medja taż-żona euro. Dan kien konfermat minn ċifri li ġew pubblikati mill-Eurostat għax-xahar ta' Lulju. L-istatistika turi li għalkemm fuq Ġunju kien hemm tnaqqis fir-rata tal-inflazzjoni, il-prezzijiet f'Malta xorta għadhom piż kbir fuq il-ħaddiema l-anzjani u l-familji, partikolarment il-prezz tal-prodotti bażiċi tal-ikel. Dan wara li fl-aħħar ġimgħat rajna żieda fil-prodotti kważi kollha tal-ikel illi nsibu fuq l-ixkafef tal-ħwienet u tas-supermarkets. L-Eurostat tikkonferma wkoll li pajjiżi bħal Belġju, Spanja, l-Irlanda, Franza u l-Portugal għandhom rata tal-għoli tal-ħajja li hija ferm anqas minn dik ta' Malta. Bil-Gvern ftit li xejn irnexxielu jindirizza din il-kriżi tal-prezzijiet. Ir-rata tal-inflazzjoni f'Malta baqgħet fil-livell ta' kważi 6%. Preċiżament 5.6% li hija rata ogħla mill-medja tal-pajjiżi taż-żona euro. Skont l-NSO matul ix-xahar ta' Lulju, l-akbar impatt li kkontribwixxa fuq l-inflazzjoni annwali ġie mill-indiċi tal-ikel u x-xorb mhux alkoħoliku l-aktar minħabba prezzijiet ogħla ta' prodotti moħmija. Wara l-ikel u x-xorb kien hemm ukoll impatti pożittivi fuq l-inflazzjoni li ġew innotati fl-indiċi ta' ristoranti u lukandi li żdiedu b'1.37 punti perċentwali u l-indiċi tal-akkomodazzjoni, l-ilma, l-elettriku, l-gass u tipi ta' fjuli oħrajn żieda ta' 0.73 punti perċentwali. Dan seħħ l-aktar minħabba prezzijiet ogħla fis-servizzi tar-ristoranti u fil-ħlasijiet tal-kirjiet. Il-Partit Nazzjonalista ilu xhur sħaħ li jressaq proposti sabiex tiġi indirizzata din il-kriżi fost l-oħrajn billi propona għajnuna diretta ta' miljuni għall-importaturi u li n-nies jingħataw iż-żieda sħiħa tal-kola minflok din tiġi intaxxata kif qed isir bħalissa.